Nhar l-erba' li ġej se ssir diskussjoni fil-Kumitat Parlamentari tal-Familja dwar il-COVID-19 u l-effetti fi żmien il-miliet. Dan wara insistenzi tal-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonista l-ħidma fil-Parlament David Aġus li qajjem din il-kwistjoni matul il-programm Net Live. Jiena tlab flimkien ma' Tony Aġus Deċelis biex nagħmlu Kumitat tal-Familja u nitħattu fuq il-COVID u nitħattu dwar il-miliet li ġej u nitħattu dwar il-familji u kif nistgħu ntaffu dbatijiet li ħajkun hemm anke viżavi il-COVID u kif nistgħu dal-ġranet li ġejjin naraw x'l-aħjar metodu bħala Parlament li nistgħu waslu lejn in-nies anke billi nistiednu il-Professur Charmaine Gawċi li tiġi tgħinna u ttina l-ħsibijiet tagħha u anke nies esperti oħrajn. F'din id-diskussjoni pparteċipa wkoll il-Ministru tal-Familja Michael Falzon fejn fost l-oħrajn tkellem dwar il-każ ta' ċkejknar Sema li ilha aktar minn 40 ġurnata maħtufa barra minn pajjiżna u sa issa il-Ministru m'għandux informazzjoni fejn tinsab din it-tifla. It-tifla nħarġet passaport illi mhux passaport iffrodat, mhux passaport fals. Imma kien passaport ta' tifla oħra illi x'aktar x'kienet tixbaħ u ħarġet. Ġifieri l-om ħarġet bit-tifla. Waqt Net Live, Michael Falzon tenna li f'pajjiżna hawn problema kbira ta' droga u qal li hemm il-ħtieġa li tittieħed azzjoni. Għandna ixxu ta' droga. Ġifieri kif qal tajjeb David, naħseb jien l-ewwel li semmejta di. Iva għandna l-fuq minn 700 persuna illi kuljum illi tiġi jieħu l-metadon. Jien meta smajta l-ewwel darba ma kontx nixxedow da' suġġett qatt. Daċħad għall-isma, aħna nqasmu 700 doza. U hija mhux ħafna f'xahar, għalli f'xahar. Le, speċi kemm? Għad kull ġimgħa? Le, kuljum. Fil-programm David Aġus u Michael Falzon trattaw ukoll it-tema tal-faqar bil-Ministru jtenni li l-faqar jibqa' sfida kbira għal pajjiżna. Pajjiżna għandu faqar. Għandek sezzjoni ta' nies li hija realtà f'kull ekonomija tad-dinja illi għal raġunijiet diversi għandek faxxa isfel li jkun dejjem iktar diffiċli biex tilħaw. Biex ta' jkun raġunijiet ta' saħħa. U sfortunatament hija ironija wkoll tal-ħajja li iktar m'għandek pajjiż li forsi mexa ekonomikament tajjeb, iktar għandek ċans jekk it-trejn jaġġel li ħajaqgħu n-nies minnu. Mela xi trid tagħmel inti bil-da. Hija li inti tara kif ħadd tilħaq iktar in-nies hemm barra. Jekk ngħidu li m'għandniex huwa gidba. David Aġus min-naħa l-oħra enfasizza fuq il-fatt li jrid isir aktar biex tingħata għajnuna lil dawk li huma l-aktar fil-bżonn.